xweda tremenda jatina l-mulej meta permezz tal-profeta tiegħu Ħosea jgħid jiena nfejja l-apostasija tagħhom inħobbhom mir-rajja. Alla ifejja, Alla kapaċi u attwalment ifejja l-infedeltà tagħna. Bħal dik il-mara li tinsa jew tabbanduna lil żewġha imma mbagħad jiġiha f'qalba li terġa' tmur lura fih dan żewġha. Nfejja l-infedeltà tagħhom inħobbhom bir-rajja. Alla ma jitlaqx il-fdal ta' wirtu. Alla jafna bisimna u anke meta aħna niżvijaw Alla kapaċi iġibna lura. Il-Kristjan jimrad spiritwalment jaqa' lura Alla kapaċi fejjana. U din hija t-tama li għandu kull Kristjan. Tinsab fejn tinsab, tajjeb intix avvanzat il-qudiem, intix qiegħed tixxabbat fil-għol jew forsi waqajt fil-wiet fejn qed tara kollox iswed, kollox mudlam, hemm tama għalik. Għaliex għax Alla u Alla ta' kelmtu. Alla jaf dawk li ma tiegħu. U ċertament bħalma qal Ġesu li u jatina l-ħajta dejjem u ħadd mu kapaċi li jaħtafna min idu. Il-patt Alla huwa wieħed sikur. David innifsu ara f'dan meta talab il-Alla u faħru għal mod kif Alla mexa miegħu bi grazzja li ma bħala. Fil-ktieb ta' Samwel infatti David jgħid mhix hekk dari quddiem Alla la darba u għamel miegħi patt dejjem. Patt li ma jinkisirx, patt li jibqa' l-eternità imħejji f'kollox u mħares. Mhux hu li jnissel il-ħelsien tiegħi kollu u kull ma nixtieq. U aħna x'nixtiequ? Fil-fond ta' qalbna nixtiequ iva li nonoraw il-Alla. Illu ħobbuh għax nafu li appuntu għalhekk aħna maħluqin. Għal ebda raġuni oħra. Għal ebda intenzjoni oħra ħlief li nsibu l-milja tal-ferħ tagħna u l-kuntentizza. U lan tal-eżistenza tagħna f'xirka ħelwa mal-ħalliq tagħna. U allura meta aħna niżvijaw inwarbu mit-triq Alla kapaċi iġibna lura. Taqtawx qalbkom l-aħwa. Tinsabu fejn tinsabu Alla kapaċi jirrestawrana. Alla kapaċi iħaddanna miegħu. Kif? L-ewwel nett billi jerġa' japplikalna il-kelma tiegħu. Il-kelma tiegħu hija potenti. Alla mill-bidunet tkellem permezz tal-profeti tiegħu. Meta rrid iseddaq lin-niesu, rrid jinkoraġġihom, rrid iqawwihom bagħat il-kelma tiegħu. Il-kelma tiegħu hija potenti, il-kelma pritkata, il-kelma muqrija, però l-kelma li aħna issa se niftħu qalbna għalija. Għaliex faċilment nisimgħuha u tibqa' dejja. Għaliex ma jkollniex l-intenzjoni vera li inħalluha tkun ir-riabilitazzjoni tagħna. Din il-kelma nużawha llum fi żmiet moderni. Dak ir-raġel mar għal riabilitazzjoni. Naf wieħed jiena mir-raħal tiegħi illi sofra stroke u sar xi ħaġa sar vera patetiku tħares lejh. La seta' jimxi tawweġ ganċ. Però mbagħad mar għar-riabilitazzjoni. U llum il-ġurnata huwa kważi normali. Warrab il-bastun u kollox l-istess għalina. U ma ngħidx kważi nerġgħu niġu imma niġu aħjar milli konna qabel. Aħjar milli qatt konna fl-esperjenza tagħna bħala dixxipoli ta' Sidna Ġesu. Ġifieri meta nirkadu lura Alla kapaċi jerġa' mbagħad jollina aktar. Skaluna, 2, 3, aktar u aktar miegħu. Kif? Permezz tal-kelma. Xi ħaġa li kienet magħrufa mill-antik Salm 19 pereżempju, David jiċċelebra l-qawwa ta' f'kelmtu. Il-liġi tal-mulejja perfetta u taħji lir-ruħ, taħjija, tirrestawra. Fejn kienet marradija, mitluqa, depressata, hemmhekk tkun irrestawrita. X-xhieda tal-mulejja sewwa u tagħmel għar fil-beljini. Il-preċetti tal-mulejja huma dritti u jferħu lill-qalb.
Kristjan li huwa rigressat m'intix tassibu ferħan. Ma l-kelma talla tferraħna. Il-kmandament tal-mulej wa safi u l-għajnejn idawwal pur għal-biża tal-mulej. U jibqa l-dejjem il-ġudizz tal-minu ma sewwa u ġusti kollha kemm huma ta' min jixtieqhom. Alla jatina dik ix-xewqa li nerġgħu mmorru lura lejn ras il-għajn fejn nistgħu nixorbu u ruħna tistaħja. Ruħna terġa' ssib il-saħħa tagħha. Pietru kallu raġun meta jgħidilna warbu l-malizzja u l-ipokrizija timxux għal wiċċ in-nies imma kunu trasparenti quddiem Alla u xenqu għal ħalib safi tal-kelma biex bih tikbru fis-salvazzjoni tagħkom. Dan huwa l-ideal li għandna mhux tal ma mmorrux lura, tal-li nikbru fis-salvazzjoni, nimmaturaw kif permezz tal-ħalib safi tal-kelma bħal trabi li għadhom kemm twildu it-tarbija x'tixtieq it-tarbija? Il-ħalib safi. U għal-istint tagħha illi tokrob, illi tibki, tinaj, għal tixrob, tikber. Il-Kristjan jikber bil-kelma tal-Alla. Ġob jgħid jiena użżejt kliem fommu aktar mill-ikel neċessarju tiegħi. Meta tgħaddi mingħajr l-ikla tal-ofsinhar tibda tħossok skomdu, jekk ukoll tgħaddi mingħajr l-ikla ta' flaxxija mbagħad hemmhekk l-istonk jibda jipprotesta vera jew le. Ġob qal xi ħaġa aktar meħtieġa mill-ikel ta' kuljum hija l-kelma ta' Alla li noħżuha fil-qalb tagħna. Fejn il-Kristjan rigressat ikun warraba jerġa' jiskopri il-meravilji tal-liġi tal-Alla. David hekk talbu, mhux vera. Iftaħ li għajnejja biex nara l-ġubijiet tal-kelma tiegħek. M'hemm xejn naħseb jiena li kapaċi jferraħ il-qalb aktar mill-iskrittura li Alla tagħna propjament bħala littra tal-imħabba tiegħu lejna. Il-billet doux jgħidulu bil-Franċiż. Il-littra tal-imħabba tal-Alla. Għandek dik l-arusa li l-arus tagħhom msifer u joqgħod jikdbilha litri u jġemmagħhom u tożżhom u terġa' taqrom għaliex dik hija l-espressjoni tal-imħabba tal-arus tagħha leha. Allura fejn qabel il-Kristjan rigressat għandu dak id-dubji, għandu dik l-ambivalenza, jrid jaqdi l-Alla u x-xitan fl-istess ħin, jrid jaqdi l-passjonijiet tiegħu imma forsi wkoll jrid jaqdi l-mulej, dawk id-dubji jirrisolvu ruhom. Imorru. Appena nibdew noħduha bl-akbar serjetà l-kelma u nħalluha tkun awtorevoli fuqna, imbagħad hemmhekk nibdew ninqalgħu mill-gandott li nkunu waqajna fih. Iva, ix-xhiediet tiegħek huma l-għaxqa u l-kunsulieri tiegħi, jgħidlu David. L-għaxqa u l-kunsulieri meta nerġgħu nibdew nitalmu nifirħu fil-kelma. Aħna bħala evanġeliċi x'għandna? X'għandna? M'għandna xejn. M'għandniex il-Knisja Evanġelika mad-dinja mhijiex sinjura, però għandna xi ħaġa imprezzabbli, il-kelma tagħna. U hemmhekk il-Kristjan jerġa' jdur. Hemmhekk bħalma il-kumpass awtomatikament il-labra tiegħu tipponta lejn tramuntana, hemmhekk il-qalb tal-Kristjan Alla idawwara lura biex terġa' tmur ħalli hemmhekk issib l-istejqien tagħha. Ġeremija wkoll fil-ministeru skabrus tiegħu, ministeru diffiċli li kellu. X'jgħidilna hekk kif sibt kliemek jiena blajtu. Jgħid. Il-xenqa li kellu, l-ġuħ trement għal-kelma. Kif sibt kliemek blajtu, iddevorajtu u kliemek kienu għalija ferħ u għaxqa għal-qalbi, għax jien nissema bismek. Omulej Alla tal-eżerċti. Ġifieri Kristjan għalkemm huwa allura jkompli jiftakar ikollu dik il-memorja li jien nissemma b'isem Alla. Din nistgħu ngħidu aħna wkoll. Aħna nemmnu f'Ġesu il-Kristu, Ġesu il-Messija, nissejħu b'ismu, aħna Kristjani.
U allura b'dak ir-raġunament Alla irreġġana lura biex nerġgħu nsibu ta' bilħaq il-saħħa tagħna. Il-kelma ta' Alla hija qawwija għalina. Hija qawwija. Kull fejn kemm individwalment, kemm bħala knisja, kull fejn il-kelma tingħata ir-rwol xieraq tagħha u ċoe illi l-iskrittura mqazza Alla jkellimna. Hija l-leħen tiegħu. Hija l-leħen tiegħu. U allura naraw pereżempju wieħed mill-istejqien nazzjonali tal-Lut fi żmien Neħemija. Neħemija Lut ħafna minnhom reġgħu lura l-art tajjeb u kien qed jibnu swar ta' Ġerusalemm. Imbagħad darba minnhom laqgħuhom fil-misraħ prinċipali u għamlu pjattaforma u nġibet il-liġi ta' Mosè u bdew jaqraw minna. U n-nies inġabru biex jisimgħu għal sigħat twal il-liġi tal-mulej. U n-nies bdew inewħu u jibku. Għaliex? Għax raw kemm ta' bilħaq kienu tbedu mill-liġi tagħna. U Neħemija għalilhom morru kulu ikel bnin u jxorbu xorb ħelu u jibgħatu isma' lil minandu xejn imħejji għax dal-jum u mqaddes. Wa jum speċjali lil sidna u la titniktux. Għax il-ferħ tal-mulej huwa l-qawwa tagħkom. Kemm hija profonda din l-osservazzjoni. Il-ferħ tal-mulej huwa l-qawwa tagħna. Meta aħna nitalmu nifirħu fil-mulej u narfu li Alla wkoll jifraħ bina. Dik hija propjament il-qawwa tagħna. Alla kapaċi irreġġana lura, nerġa' nisħaq. Jekk bħal fil-każ tiegħi b'sempliċi sentenza minn fom Sidna Ġesu għajjimni minn mewt spiritwali. Meta jiena emment jien ġejt biex intom ikolkom il-ħajja u l-ħajja aktar bil-kotra, Ġesu kellimni personalment, sentenza waħda. U għajjimni mill-mewt. Aħseb wara llum li jiena ħajja l-Alla kemm kapaċi jerġa' jirbaħni lura. U l-istess ħaġa il-kol kemm aħna. B'senti anke b'kelma waħda. B'kelma waħda. Marija li kienet imdejqa u qed tfittex il-Ġesu u ħasbet li serquh mill-qabar u Ġesu resaq biex jitkellem magħha ħasbetu l-ġardinar, ma għarfitux. Imbagħad finalment Ġesu qalilha Marija. Marija daret u għarfitu. Rabbuni għaltlu. U ridet taqbdu l-imħabba li kalla lejħ. B'kelma waħda bisima. Alla kapaċi jsejħilna bisimna. Ġesu jaffermadin inni nsejjaħ in-naċ tiegħi bisimhom u joħorġu u jimxu warajja. Iva aħna bil-bluwa u bl-ingratitudni tagħna kapaċi nitwarbu. Fina għandna n-natura tan-naċ illi nizvijaw ma fuq nemraj illi diġà ta' ħajtu għalina. Diġà ta' ħajtu għalina. Ma mhix bħal mikri illi jara l-lupu ġej jaħrab imma ta' ħajtu għalina. U allura żgur illi mhux se jitlef lil-ebda wieħed jew waħda mill-merħla tiegħu. Jekk nieħdu l-każ ta' Pietru żvija kien lest illi prattikament jabbanduna kollox, anke kien ċaħat triplament lil Sidna Ġesu. Ġesu jmur fitxu max-xatt tal-Baħar tal-Galilja u jibda biex jgħidlu xmun bin Ġwanni, tħobbni int aktar minn dawn? U Pietru jgħidlu mulej, intaf nħobbok. Ġesu jerġa' jirrestawrah mela ir-rannaċ tiegħi. U jerġa' jsaqsih u għattilet darba u xmun fl-aħħar ikkrolla. Ma setax jissapporti. Ela wis meta għattilet darba qallu xmun int tħobbni? U Pietru qallu mulej, intaf nħobbok. L-azzjonijiet tiegħi juru li ma ħobbokx imma fil-qalb taf li ħobbok. Ġesu kapaċi jirrestawrana. Kapaċi jagħtina ċans ieħor u jekk hemm bżonn it-tieni u t-tielet u r-raba' u l-ħames. Jaf id-ġufija tagħna. Il-dawk li huma ħrief ċkejknin u forsi anke itzappu jerfana fiħdanu. Għandna feddej li huwa teneru, li huwa kompassjonali,
illi jifimna, illi għadirna, illi waħanin maħna, inħobkom mir-rajja, li tfisser nħobkom liberament, inħobkom minn ma timmeritaw l-imħabba tiegħi. Din hija l-fissazzjoni tal-feddej tagħna, illi ma jitlaqx l-lebda wieħed il-lebda tiegħu. Tjieba tal-mulej hija lilin mill-komprensjoni tagħna, lilin mill-fema tagħna. Vers 12 tal-qari li qrajna jgħid mur xander dal-kliem li tramuntana u jgħid erġa' lura u Iżrael poplu infidil. Isejjilna, poplu infidil. Illi ma nżommux il-patt, maħniex leali li Alla. Erġgħu lura, poplu infidil jgħid il-mulej għax jien ma nħallix għadbi jaqfu hekk għax jien ħanin jgħid il-mulej. U għandna bżonn nisimgħu din. Għandna bżonn illi nkunu aċċertati, nkunu persważi mill-ħniena, mill-miżerikordja. Ma nistgħu nklejmjaw xejn minn Alla, mhux vera. ċedejna kull dritt għat-tjieba tal-Alla. Frattant Alla jgħidilna hekk jiena ħanin, jgħid il-mulej, u ma nibqax m'għaddab għal dejjem. Naraw diversi nies illi żbaljaw. Asaf kien wieħed minnhom, Asaf kien wieħed minn dawk li ħallewna t-talb tiegħu. Salm 73 huwa wieħed minnhom. Asaf jgħid illi jiena riġlejja ftit motrux. Ftit kien jonqos biex niżloq fil-mixja tiegħi. Il għaliex jiena qert għal gburin u lejra hija dnub serju vera. Lejra hija l-ġelożija hija xi ħaġa li Alla jistmell. U Asaf qiegħed hawnhekk qed jammetti jiena kont għajjur għal gburin xirrajt kif il-ħżiena jiġu quddiem. Hija tentazzjoni għalina wkoll naraw il-nies infidili li jirnexxu, għandhom suċċess fin-negozju għax kapaċi jagħmlu l-inġustizzja mingħajr ma tkiddhom il-kuxjenza tagħhom u nibdew ngħiru għalihom u Asaf hawnhekk kellu jiena kont għajjur għal gburin. Però mbagħad taraw kif Alla jirrestaw raħsa biex jasal biex jgħid finalment min għandi fis-sema ħliefek u m'hemm ħadd fl-art li nixtiequ ħliefek. Ma rridx il-qer u ma rridx ir-rikkezzi tal-ħżiena. U ma rridx xejn minn dak li jgħaddi li ġismu qalbi ma jifilħux iżjed iżda Alla u għall-qawwa ta' qalbi u semi għal dejjem. Alla kapaċi ġibna f'sensina tant li nirraġunaw tajjeb, nirraġunaw kif jixraq u ngħidu xemm aħjar, xemm misbaħ, xemm aktar prezzjuż minn komunjoni ħelwa ma' Alla li ħalaqni u li wkoll xtrani għalih innifsu permezz ta' Kristu. Nibdew nirrealizzaw il-peace kiefer ta' dnub u t-tostaġni tagħna. Illi flok ma rrispondejna kif inhu xieraq morna fit-triq żvijata tagħna. Alla fi ħnientu u fil-fedeltà tiegħu jibqa' jfittixna. Nistgħu ngħidu il-fittaġni tal-Alla? Il-fittaġni tal-Alla li Alla ma jitlaqniex, Alla ma jiġbax minna. Ma jiddejjaqx minna. Ma jibqa' jfittixna. U allura x'jibqa' jfittixna anke meta nkunu għajna lura jibgħatilna fil-provvidenza tiegħu afflizzjonijiet. Ħansejħulu d-deni. Affarijiet li ikidduna jibdew jiskurmentawna, jibdew ifixkluna, idejquna. Ftakru fl-istorja ta' dak it-tifel ardit illi lill-missieru talbu nofs ġidu meta missieru kun għadu ħaj. Ġifieri missieru qed jgħidlu irrid ġidek però ma rridx lilek. U propjament aħna bħala midinbin hekk nagħmlu. Hekk nagħmlu, rridu l-barka tal-Alla. Irridu s-saħħa, irridu dar, irridu karozza, irridu familja, minn kollox irridu, ma l-Alla ma rridux. U dik hija l-atteġġament tal-midneb. Frattant dak it-tifel
meta ħassem tiegħu u telaq biex jonfqu f'xalar u f'ħajja żienja. Imbagħad waqa' fil-aks. Mhux vera. Waqa' fil-aks tant li ħadd ma rid jitemgħu kellu jkun impjegat biex joħsib il-ħnieżer xi ħaġa moqżiża għal dakinhar, vera, u hemmhekk beda jiġih il-ħsieb. Isma' kemm kont aħjar meta kont ma' missieri. Kemm kont aħjar. Iżrael ġralhom l-istess ħaġa. Fi żmien l-imħalfin tajjeb jabbandunaw il-Alla, jinsewh, jibdew jaqdu Allat barranin, il-balim tal-pagani, u Alla jibatilhom afflizzjoni, jibatilhom l-ammurin, il-midjanin biex jaħruhom, jisirqulhom il-luċuħ tar-raba, jikkalpestawhom, jattakkawhom. Għaliex? Għax Alla huwa fitt u mhux lest li jitlaq lin-niesu, il-dawk li huwa kiseb għalih innifsu. U allura l-Iskrittura tagħmilha ċara li hemm passi da parti tagħna, tajjeb aħna li forsi ninsabu imwaqqajn, ninsabu imħabbla fit-tnub jew fil-vizzju. Tajjeb hemm bżonn nieħdu ċertu passi u dan li nixtieq illi naraw flimkien. Misna l-ewwel ħaġa nfittxu li nkunu illuminati minn Alla. Bniedem li ma jafx biss jaf li huwa marit, mhu ħajkollu ebda aptit illi jmur għand tabib biex forsi jsib il-kura jew ir-rimedju tal-marda tiegħu. Iridu nsiru konxi illi hemm bżonn l-indiem, hemm bżonn nirritornaw, hemm bżonn immorru lura. Kif l-ewwel nett għajnejna jdu jiġu jaraw. Għalhekk lill-Knisja ta' Laodikija, Knisja birda, Ġesu għalilhom nikkunsillakom biex tixtru minn għandi ingwent għal għajnejkom biex tiġu taraw. L-ingwent importanti illi l-għajnejn illi kienu mdallma bid-dnub jerġgħu jibdew jaraw, il-moħħ jerġa' jibda jifhem. Kif jingħad f'Ġeremija 3 vers 25, nimteddu fil-għajb tagħna u l-umiljazzjoni tagħna tagħtina. Kristjan li huwa regressat tajjeb jibda jaraf l-umiljazzjoni tiegħu għax nibna kontra l-mulella tagħna. Aħna u missirietna minn żorita sal-lum u ma smajniex mill-leħen il-mulej Alla tagħna. Mbagħad Kristjan ukoll huwa obbligat li jibda jaraf lit paterna tal-Alla fuqu, ġifieri lit ta' Alla li jimxi magħna bħala missier illi jaf x'għandu bżonnu li jiedu, tajjeb, u allura jekk hemm bżonn xeba, jekk hemm bżonn is-sawt, Alla kapaċi idewaqna s-sawt. Kapaċi jimxi magħna b'mod qiebes appuntu biex jirbaħna għalih innifsu. Jirbaħna lura għalih innifsu. Id-dixxiplina meta Alla jiddixxiplinana b'xi ostakoli li niltaqgħu magħhom, b'xi mart, b'xi żvantaġġi b'xi punchers li nieħdu fil-ħajja ħansejħulhom hekk. Tajjeb illi ngħidu issa x'inqala u kull darba Alla qiegħed iġelna nirrealizzaw illi mhux suppost qiegħed hemmhekk. Il-dixxiplina tiegħu. Dak il-ħin meta aħna nesperjenzjaw din id-dixxiplina ma tidirx ħelwa. Imma Alla jagħtiha biskop. Alla jagħtiha bħala espressjoni tal-ħnina tiegħu. Fl-ittra li Lut jgħidilna il-mulej lil min iħobbu iwidbu. Ma jħalliniex nagħmlu li rridu, ma jitlaqniex. U hu isawwat ukoll lil kuliben li jilqa'. Jekk intom issofru twiddib, Alla qed jimxi magħkom bħala awliedu. Għax li ma hu liben li missier ma jwidbux. Għam jekk għandek missier illi l-libnu jħallih jagħmel li jrid u li jfettillu u skont kapriċċieħ, dak il-missier ma jħobbux lil dak it-tifel. Ma jħobbux. Alla mhux hekk. Alla huwa ta' bilħaq missierna. U Ġesu kellu elf raġun meta jinkoraġġina li kontinwament ħarsu li Alla bħala missierna ta' smewiet illi anke
Akkost li weġġana, iridna li nerġgħu morru lura għandu. Għax hemm hija l-milja tal-ħajja tagħna. Allura meta iben webbes rasu. Tajjeb, u allura jaqa' fir-rovina, jaqa' f'kondizzjoni baxxa, il-missier kapaċi iħallina induqu il-morr u l-qrusa tal-azzjonijiet ħżiena tagħna sabiex niġu insa, sabiex nibdew nirrealizzaw. Dak liben il-ħali mal-ħnieżer, il-ħnieżer di jieklu xtaq jaqbad il-ġandar u jipprova jieklu wkoll. U għal kemm missier kemm għandu servjenti li għandhom x'jieklu bix-xeba. U jien qed hawnhekk qed immut bil-ġuħ. Dik il-memorja li Alla ta' bilħaq u għatwajjeb, però maħniex ingawdu t-tieba tiegħu. Għaliex? Għaliex? Jaħtija tiegħi. Alla jibda jġibna insa li wkoll wassalna biex nammettu l-ispirtu gburi u l-bluwa tagħna. Il-gburija tintwera l-ar meta inti vilment ma tobdix il-kmandamenti tal-Alla. Dik hija l-essenza tal-gburija. Vers 13 jgħidilna f'Ġermija 3. Biss ara fil-ħażen tiegħek, għarfu! Irrikonixxih, tippruvax tinħebu wara subajk. Tippruvax tirreċta ta' pasi kollox huwa normali meta xejn mu normali għalik bħala Kristjan. Ara fil-ħażen tiegħek li inti ma kontx fidila mal-mulella tiegħek u ntlaqt mal-barranin taħt kull siġra ħadra u ma smajtx mill-leħni jgħid il-mulej tal-eżerċiti. Il-mulej ġielna nammettu mela il-gburija tagħna u kolli wassalna biex nifmu biex ta' bilħaq nifmu illi kollox huwa xejn mingħajru. Jista' jkollok kollox u ma jkollok xejn, ma jkollokx il-Alla. Dira nistgħu hija verissima għal kull persuna mwielda mill-ġdid kapaċi tgħid onestament jista' jkollok kollox u m'għandek xejn jekk m'għandekx il-Alla. Ġesu jesprimija mod ieħor, x'jiswielu l-bniedem jirbaħ id-dinja kollha u mbagħad jitlef ruħu. Mhux vera. U allura kollox huwa xejn mingħajr sit. U allura Alla jwassalna biex nagħlu, biex nitbekkew talli Alla ħeba wiċċu minna u bir-raġun Alla jaħbi wiċċu. Salm 28 jibda b'dawn il-kelmiet. Salm 28 jgħidlu lilek mulej blata tiegħi insejjaħ la tkunx trux għalija. Il-Kristjan rigressat kif għadna fil-ġimgħat li għaddew għalhekk ma jkollux ħajra jitlob għax jaf li Alla huwa trux għalih mhux qed jisimgħu. Dnubietu ħolqu firda bejn Alla u Alla m'għandux neħt qal ma jismax, jew drijaw jaqsira li mhux kapaċi jgħin. Imma dnubiet konfirdu bejnu u bejnkom u bejn Alla tagħkom. David hawnhekk qed jgħidlu la tkunx trux għalija għax int kont jekk inti tkun trux għalija jiġrili bħal dawk li jinżlu fil-ħofra. David qed jgħidlu u bir-raġun jekk inti tkun trux għalija jekk inti tibqa' titrattani hekk ħankun qisni wieħed mitluf bla tama. Alla jġibna f'dik il-pożizzjoni fejn nalu. Għaliex tlifna dik il-ħlewwa. Tlifna dik il-komunjoni illi qabel konna ngawdu miegħu. U allura il-Kristjan rigressat tajjeb imdawwa l-sam anqal mill-Ispirtu ta' Alla jibda jiftakar. Jibda ħanejdu hekk il-mixja tiegħu fl-imdiema. Il-mixja tiegħu fl-imdiema jibda jiftakar.
Ġesu kemm il-darba appella lil niesu sabiex jiftakru. U rridu niftakru. Sal-ġimgħa l-oħra kont nitkellem ma' persuna u għalt li kienet tagħmlu allura tagħmluha kull ġimgħa u għedtilha ejwa. Il-privileġġ tagħna nagħmluha kull ġimgħa għax għandna bżonn niftakru. U għandna bżonn niftakru f'dak l-affarijiet huma l-aktar importanti għal kull Kristjan. U x'inhi appuntu li aħna nitennew fi Kristu li wasal biex offri nfsu sakrifiċċju għalina. U hemm bżonn allura illi niftakru kif qalinna ħudu kulu dan u ġismi għamlu dan tifkira tiegħi. Meta tiftakar fil-estremità li Ġesu mar fija minħabba fija. Meta tibda tiftakar għalhekk Ġesu lil knies tiegħu fir-Rivelazzjoni 3 vers 2 jgħid il-Knisja ta' Sardis isar u saħħaħ il-ħwejjex li baqa' u li se jmutu. Għax ma sibx l-emejjel tiegħek mitmumin quddiem Alla. ċerta kritika naħseb jiena kollha kemm aħna nistgħu naċċettaw din il-kritika. Illi l-emil tagħna mhuwiex sħiħ quddiem Alla. Nistgħu nagħmlu aħjar. Ftakar mela f'dak li qajt. Ftakar f'dak li rċevejt. Irċivejna il-kotra tal-barkiet talla. Il-Bibja tafferma illi aħna mberkin b'kull barka spirituali fl-imkien ta' smawiet. Kemm qed ingawdun dal-barkiet. U l ftakar f'dak li inti rċevejt u f'dak li smajt ħarsu u indem. Hemm bżonn niftakru. Rivelazzjoni 2 vers 4 jgħid ukoll li jien għandi dan kontra tiegħek li inti tlaqt l-ewwel imħabba tiegħek. Ftakar mela minn fejn inti mwaqqa. Kristjan rigressat hemm bżonn li jiftakar. Jiftakar li kien hemm jiem meta kien ħafna aħjar. Meta kellu dik il-mixja konsistenti Alla. Meta kien ferħan fil-mulej. Meta ma kienx isiba diffiċli l-eżortazzjoni li Pawlu ifirru dejjem fil-mulej u nerġa' ngħid ifirru. Dawk il-jiem sbieħ. U allura jibda japprezza wkoll il-valur tat-talb. Fejn qabel ikun warbu, ikun kważi abbandunah, issa jerġa' japprezza il-ħwejjeġ essenzjali. It-talb. Jerġa' jibda jsib jidħol f'dik il-kamra. Il-kamra privata. L-orfa privata. Ħalli jfittex il-Alla. U flimkien ma' Alla. Salm 77 Asaf jgħid leħni jintrefa li Alla u jien ngħajat leħni jintrefa lejn Alla u jismani. Għalhekk jibda jagħtina dil-konvinzjoni illi iva meta inti tfittxu fit-talb biex tirringrazzjah biex tistqar nubietek dak mhuwiex paroli fil-vojt. Imma qed tikkomunika ma' Alla, qed tfittex lilu f'jum id-dieqa fittext lil Sidi. Id li jkollu merfuqa nitlob u ma kellix mistrieħ. Ruħi ma rridx titfarraġ, niftakar f'Alla għal darb'oħra, niftakar f'Alla u l-tniet naħseb u l-ispirtu tiegħi jinfena. It-talb ukoll b'riflessjoni. Li kun trid ukoll tirrifletti fuq il-qagħda tiegħek. Għalfejn waqgħid daqshekk baxx? Għalfejn? Irrid nerġa' nitraċċa passija lura. Sant 42 jgħidilna pereżempju, għaliex int nifnija u ruħ tiegħi. Tajjeb li nitkellmu magħna nfusna. Jgħidu l-imġiena jitkellmu magħhom nfushom. Le, ma naqbilx. Hawnhekk għandna kittieb tal-Iskrittura u qed jindirizza lil ruħu stess. Qed jitkellem miegħu nnifsu. Għaliex int mifnija u ruħ tiegħi? Għaliex ġaralek? Għalfejn waqgħid daqshekk baxx? Għaliex int hekk imħawda ġewwa fija? U nnifsu jagħti risposta. Jagħti tweġiba, it-tama f'Alla.
Jekk inti tlaqtu lill-Alla erġa' dur, it-tama fih. Għax jien nibqa' nfaħru s-salvazzjoni tiegħi. U xejn iżjed. Meta nitilquh inkunu tlaqna t-tama tagħna. S-salvazzjoni tiegħi u Alla tiegħi. Allura il-Kristjan li jerġa' jaqbad triqtu lura ikun kapaċi jiġġudika lil nnifsu. Fejn qabel jibda jara lil ħutu koroħ u ħsibu biex jikkritikhom u jipponta swaba lejn dak u l-ieħor tajjeb u jaħseb illi ħadd ma jista' jmissu issa jibda jiġġudika lil nnifsu. Jibda jdawwar is-seba' lejh innifsu. Jibda jgħid mea kulpa, mea massima kulpa. Il-ġudizzju tagħna nfusna jiffrankalna ħafna gwaj. Meta jiena nkun lest illi nakkuża lil nnifsi. Appuntu, tkun qiegħed tgħid illi jien ta' bilħaq marid, imma naf għand min għandi mmur għal fejqan. Bħalma jgħidilna fil-Proverbi 28 mhux vera vers 13. Min jaħbi ħtietu ma jkollux risq. Taħbi ħtietek qed tilagħba ta' parsi kollox normali, m'intix ħassib suċċess. Anzi pjuttost ħadd-tmur mill-ħażina għall-agħar. Min jaħbi ħtietu ma jkollux risq. Imma min jistqarrhom u jabbandunhom jaqla l-ħniena. U din hija l-mogħdija tagħna. Li aħna nafu illi jekk aħna mmorru għand il-mulej żgur mhux ħajwarrabna. Żgur għaliex kull ma ġralna u d-dieqa u d-depressjoni u l-gwaj li aħna għaddejna minnu ħtija tagħna, Alla nnifsu ħallina biex induqu l-mor tagħna, ħalli ngħidu jaq. Ma jaqblinniex indur lura li Alla. U allura, appuntu, il-Kristjan imbagħad jasal biex dur lura li Alla dak Alla li jiddiżonorah, dak Alla li kapaċi ifejqu, li kapaċi waħdu ifejqu. Għalfejn qed ngħid hekk. Għandna testimonjanzi kotrana fil-Vanġeli illi Ġesu huwa t-tabib tagħna. Tajjeb, jekk kien hemm dak il-paralitiku ġarrew ħeba meħbiebu għalaw is-saqaf niżluh quddiem Ġesu. Tajjeb għarfu li jekk hemm tama ta' fejqan propjament għand Ġesu jridu jagħtuh. Ġesu mar u indirizza l-vera bżonn tiegħu. Kellu bżonn il-maħfra dak ir-raġel. U għallu ibni d-dumbitek maħfura. Imbagħad ukoll fejqu fiżikament biex jagħti prova li hu kapaċi jfejjaq ir-ruħ tagħna. Tabib tal-bniedem sħiħ, Ġesu huwa tabib holistiku. Napprezzaw mit-tobba li jaħdmu l-isptar li fejquk mill-mardijiet diversi u ma strumentali għal fejqan tagħna, però Ġesu huwa tabib holistiku, sħiħ. Tabib għal bniedem fir-ruħ u fl-ispirtu tiegħu. Jekk mar il-lebrus qudiemu għallu mulej jekk trid tista' tfejjaqni. Ġesu messu u għallu rrid, kun infejjaq. Jekk hemm dak ir-raġel li kien ilu 38 sena jistenna biex forsi jirnexxielu jinżel fil-menqa ħalli fieq. U Ġesu mar fuq għallu trid fieq. Għallu ma ħadd nniżżilni. Ġesu għallu erfa' l-mitraħ tiegħek mulli d-dar. Fieq. Ġesu ħafna drabi għalihom trid fieq, però ħafna drabi wkoll mingħajr ma talab il-permess ta' ħadd fejjaq. Wera tieba tiegħu. Il-Lazzru ma qallux Lazzru trid tqum Ġesu qajmu. Għandna l-infinità tal-rieda tajba tal-feddej tagħna, u x'vera, illi kapaċi jeħles anke mill-mewt. Anke mill-mewt, ili ma il-mewt. Mbagħad il-Kristjan allura illi jsib jerġa' jibda jgawdi l-fejqan, saħħtu ġejja lura, tħossu li qed jinbena issa. M'għadux għaxi, m'għadux mitruħ, m'għadux marradi, m'għadux minn rabtit spiritwali. Qed jerġa' lura għal-normal. U meta ngħid għal-normal, ġifieri li jgħix ħajja fil-massimu tagħha dedikazzjoni għal Alla. Dik hija ħajja normali tagħna. Imbagħad hemmhekk ifittex
illi jibqa' mimli bl-Ispiritu Santu. Meta ngħidu mimli ġifieri kontrollat mill-Ispiritu Santu. Ġesu tawna l-Ispiritu bħala l-paraklitu tiegħu. Xi ħadd minn floku biex jikkonfortana, biex iseddaqna, biex jallimna, biex jiggwidana, biex ma jkunniex għalfejn nisvijaw u imbatu, nġarbu l-ħsara. Kunu mimlijin bl-Ispiritu jgħidilna l-Apostolu Pawlu. U imperattiv huwa kmand kontinwu, kull ħin u kull mument. Il-Kristjan imbagħad f'dik il-pożizzjoni jibda wkoll jirrispondi għal l-istedinijiet ħelwin ta' Ġesu, il-ħabbej tagħna. Ġesu huwa l-lover tagħna. Ħafna nies jaqraw l-anja tal-għanijiet, jew l-anja ta' Salamun sejħa li trid, jew il-kantiku tal-kantiċi, bħala l-istorja ta' mħabba bejn Kristu u l-Knisja tiegħu. Hemm min jifhimha hekk. Ċertament hija l-imħabba matrimonjali, hemm ċelebrazzjoni tal-imħabba bejn ir-raġel u martu, però iva. Hemmhekk għandna ħafna stediniet minn għand Alla. Li Alla ta' bilħaq iħobbna u aħna nibdew nirrispondu għal dik l-imħabba. Nibdew naraw il-Kristu fil-ġmiel u fis-suffiċenza kollha tiegħu. Fil-ġmiel u fis-suffiċenza. Bħal Pietru ngħidulu ma li għand min immorru. Int għandek il-kliem tal-ħajta dejjem. Nibdew nitennew f'Alla. Li huwa tant u tant fidil. Tant fidil. Ma jmux lura minn kelmtu. Aħna niksruha kelmitna, Alla ma jmux lura minn kelmtu. Salm 138 vers 8 jgħid il-mulej iwetta l-għan tiegħu għalija. Kemm sabiħa din? Il-mulej jikkonferma, kapaċi wettaq il-ħsieb tiegħu għalija. Aħna sikwin nitkellmu Alla għandu pjan għalija, ċertament għandu pjan għalija. Ma nafux, tajjeb, kull sekonda qed jiżvolġi tal-pjan, tajjeb, huwa pjan skont Rumani 8 vers 120 li Alla jaħdem kollox għal ġid ta' dawk li jħobbuh. Dawk li huma msejħin skont il-għan tiegħu. U hawnhekk David qed jirrikonoxxi il-mulej. Iwettaq l-għan tiegħu għalija. Anke meta aħna forsi nitwarbu minnu, il-mulej qed iwettaq l-għan tiegħu. Ċertament iridna nerġgħu lura għandu. It-tieba tiegħek u mulej tibqa' dejjem u allura la tinsiex. Emejja li dejk. Alla li beda xogħol tajjeb fina, għajdu li jintom, kapaċi wetqu, kapaċi perfezzjonaħ sal-jum ta' Kristu. Ejju nassiguraw ruħna minn din il-fedeltà ta' Alla lejna. Hekk nibdew mbagħad nfaħru lilu. Nfaħru lilu waħdu għall-grazzja, għall-ħidma tal-grazzja tiegħu lejna. Mux lilna mulaj, mux lilna imma lill-ismek għati glorja, għattiba tijak u għal-fedeltà tijak. Kristjan li reġa lura u issa qabat miexi u anke forsi qed jiġri it-tiġrija tal-fidi tiegħu ma jistejħu b'dekrettu għalih innifsu. Ma jistax jgħid prost għalih innifsu imma mux lilna, imma lilek mulaj, għati glorja, għattiba tijak u għal-fedeltà tijak. David f'Salm 23 jgħid il-mulej jirrestawra lir-ruħi. Naqraw is-sota David. David waqa' kemm il-darba. U waqa' serjament ukoll. Waqa' serjament. Xi ħadd minnkom saqsini dil-ġimgħa għaliex David u Salamun u kellhom ħafna nisa. Aħna kapaċi namu lilna nfusna. Alla l-imħabba tiegħu lejna hija invinċibbli. Invinċibbli. Ma tinelibx minn ebda forza ta' dlam. Li kallu umana mi jista' jkun kontra. Ma x'qed ngħid hekk bħala skuża li allura nistgħu le. Għal kontrarju. L-imħabba Alla tistedinna biex nħobbuh. Kif tħobbu l-aħjar billi tosserva il-liġi tiegħu fil-kompletezza kollha tagħha. U allura il-Kristjan issa li jkun sa postu
Tajjeb, u reġa' lura fit-triq tal-barka imbagħad jitlob il-Alla biex ma jħallihx jerġa' joqtor. Ma jħallihx jerġa' lura f'dak il-gandott li ftajn u ħmieġ ma kienx fih. Jerġa' jitolbu issa biex onestament u sinċerament jagħtih dik ir-rieda tajba biex ikompli f'dik it-triq. Salm 17. Żomm il-mixi tiegħi fit-triqatek biex riġlejja ma jotrux, qallu David. Ma nafux meta kitbu da salm, appuntu, David kien diġà waqa' u forsi darba darbtejn tlieta, imissa qed jitolbu żomm il-mixi tiegħi fit-triqatek. Għax m'hemm ebda triq oħra li hija profitabbli għall-bniedem. Il-mogħdija tal-ġusti hija bħad-dawl taż-żernien. Meta bda tila x-xemx. Tajjeb ikun hemm dlam ċappa mbagħad jibda qisu penumbra bejn dlam u mhux. Xorta ma tikkonoxxi xejn għax għadu dlam. Mbagħad jibda ifittx l-ewwel dawl, l-ewwel imrieżaq tax-xemx tiela. Bil-mod il-mod mingħajr ma tinduna x-xemx tibqa' tiela sakemm tajt sebaħ. Imma tfadal dawl, vera? Il-ħajja, il-mogħdija tal-ġusti hija bħad-dawl taż-żernieq li jiddi u jiddi sal-ogħla tal-jum. Alla jridna mhux biss nimxu fid-dawl tax-xemx tas-saba ta' filgħodu. Ma fid-dawl tax-xemx f'nofsinhar, fl-aqwa tagħha, fl-appan tagħha. Ejjew ma nissodisfawx ruħna billi ngawdu il-loqom tal-barkit tal-Alla. Alla jridna nixxamplaw mal-mejda tiegħu. Iridna li aħna ngawdu l-ogħla, l-oħla komunjoni tiegħu permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found, was blind.